Nilqawkom għall-ewwel programm Biskuttin, jienu George, insellimlek. Biskuttin jew buskuttin? Biskuttin. Biskuttin, all right. Naħseb dil ħatkun l-ewwel waħda li n-nisa jkunu qegħdin jitkellmu buskuttin jew buskuttin. Le, bil-Malti ngħidu biskuttin. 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 Imma aħna tal-Gargur ngħidu buskuttin, pereżempju. X'għandu x'jaqsam, hekk iddawwartu għandhom imma. Le, bid-dialett ma nibdewx. Inta x'tawet ħalqek. Aħna mill-belt, peress iktar. Għajda. Peress li ċittaw mill-issima. Biskuttin ngħidu. Għax niżel ix-xoffa. Aħna ħallu xoffa dritta. Buskuttin. Il-Malti jibqa' Malti. Oh, miħi, dejjem xi 3 kwarti hekk. Tajjeb, id-dialett importanti, però l-Malti jibqa' miktub hekk fl-eżami tiktibha bħal tal-Gargur, toddilek ħażin. U xe, x'toddilek. Xu xe issa nsaqsu l-ewwel mistieden, ħatara. Le, ma joddu ilek, għax l-importanti jkun hemm is-sens. Għandek żbalek tiktibha ħażin, joddu ilek ħażin. Mela, Biskuttin se jibda jkun magħkom fuq Facebook u fuq channel tal-YouTube. Interessanti ħafna. Alfred Zammit u George Borch u. Le, George m'għandux kuljum. M'għandux kuljum? Le. Kif m'għandux kuljum? Għax m'għandux kuljum. Ejja tlaqna Biskuttin jibda. Għamaru għal-ftuħ. Biskuttin l-ewwel programm. Sanna fil-programm. L-ewwel programm. Il-biskuttin mingħajr il-mistieden ma jkun biskuttin xejn. Mhux hekk, għandna l-mistieden hawnhekk u għandna ħafna iktar affarijiet. Normalment mal-biskuttin ikollok il-kafe jew it-te. Imma tagħna għadu ġej bid-delivery. Kafe bid-delivery, kif sirna f'dil-ħajja vera? Mela. Kollox bid-delivery. Kollox bid-delivery. Mulux kont għanċaħat ħabib tijaj u organizza party u kellu party sabiħ, għatlu smandak naqra silġ. Għalli kif insejt il-silġ. Delivery. Kienu għat għallunx problema, ħanġiblek issa. Għajma, dak naħseb huwa tajjeb u l-ħażin tal-Covid. Għax vera, ħallitinna xaħġa tajba, ma. Għallis, dak dajem fil-ħajja fred. Ma taħseb il-delivery edin nitaznu jew servizz? Għu naħseb servizz. Din mistoqsija tajba. Iktar inqas flus, għax l-lum u le, xunqot insajjar. Isma, Georgia ħenna d għal-mistiden, għalix il-ħin jaddi malajr u dawk li kun seguna najdulhom illi fuq il-biskuttin se tibdew tiltaqgħu ma' personalitajiet differenti u aħna se nkunu qegħdin nanalizzaw min-naħa l-oħra tal-munita. Yes, ħanaraw il-ħajja personali tagħhom, kif jgħixu, kif ma jgħixu. U l-ewwel mistieden tagħna huwa mistieden huwa ħabib tagħna. Yes. Huwa ħabib tal-poplu, għaxen ħafna lill-poplu tagħna, ma speċjali waqt li kellna l-pandemija tal-COVID. Nilqgħu magħna lil-Dottor Chris Barbara. Biskuttin it-tajjeb. Biskuttin it-tajjeb. L-għolet ħobhom biskuttin? Ħafna. Anki jien, matte. Ekku, bda xej kafe, jote. Dottor Barbara minn fejn hu? Jiena noqgħod il-Pieta, ġifieri fuq il-front, għandna l-dajes, l-baħar, qoddimi, sabiħ. Fejn hemm ħafna mbaxxati u hekk. Faċċata tiegħi, jien in-naħa tal-Pieta imma mhux in-naħa ta' Taxbix. All right. U mort noqgħod hemmhekk oriġinarjament għaliex kienu jċempluli meta kont naħdem St. Luke's għall-isptar San Luqa. U meta jċemplu bil-lej ma kontx ikalli abtit noqgħod insu, għarra kont nimxija sal-isptar. Imma xi sentej wara li xtrajt il-post ċaqlaqna minn St. Luke's u marna Mater Dei. Isruħek pietis kif tajdu nis tal-pieta? Nis tal-pieta, ma nafxux pietużi, pietiż. Paċenzjużi. Paċenzjużi żgur. Fred, Dr. Barbara twilet fit-3 ta' Ottubru tal-1962. Libra. Ta' 60s jien. 1962.
Iva, nħobb il-mużika ta' 60s, kollox ta' X'tip ta' mużika dot? Kollox inħobb, però Taljani l-iktar li joġbuni, però anke Mela l-Ingliżi. U koll. Dottor, ma l-Ingliżi. Ma l-Ingliżi. Imma jħobb il-mużika taljana, kollox bħali. Bħali, Ma eżatt. l-Ingliżi u ma l-belt. U mal-belt u Ukoll, Minnaħat proset. tal-mama minnaħat tal-belt ħana, però minnaħat tal-papa minnaħat tal-zabbar. Chris Barbara u għawilt ta' Iris, ne Formosa kienet, qabel miż-żewġa, kienu joqogħdu l-belt fil-bidu strada stretta mbagħad kienu marru joqogħdu Vincenti Buildings, imma anke fi żmien il-gwerra dejjem minn hemmhekk. Vincenti Buildings, sada stretta. Ekku. Ġifieri il-mamam il-belt. Il-mama mill-belt uħuta kienu żewġ xebbiet, kienu jgħalmu kollha teachers bil-mama u kollha kienu jgħalmu l-Montessori. U ħafna nis jafuhom, per eżempju jiena għatem pazjent tal-luma anzjana tajd li l-mama kienet tal-limni, però kienet iġibni wara noqgħod fil-klassi ħatallimni daqsxejn iktar għaliex ma kontx inleħħaq ma' tfal l-oħra. Llum ħana ngħidulhom dawk li huma autistic. Dak iż-żmien ma kienux jafu x'inhuma fil-60 u 50ijiet. Kemm inti naħwa dot? Jien uħti biss. Uħti 5 snin ikbar minni, pero min jarana jaħsibni jien il-kbir u iż-żgħir. Dejjem hekk jaħsbuna. Isma' dot, aħna biex intalaw dal-programma ħnissinu għalfred qed nidru. U issa tilħaq semmijom. Imma wara, bissa semmijom. Warajna, ħattini ċas ħanasal għalli għandi. Warajna hemm tim, tajjeb, u tim li qed jiġri fit-toroq. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li inti tħobb il-ħadd fil-ħodu. Ejva. Hija l-karbuzzej. Mor il-Birgu. Mhux veru. Fil-ħabsa u nofs ta' fil-ħodu. Jien ħobb liktar l-arloġġi l-antiki. Ma ma sax inti ktjar, ġdad din ix-xieħ. Jekk kienu antik noħdunek imma. Għax l-antikità u nħobb il-mekkanizmu. Jiena speċi niskanta kif l-inġenwinità tal-bniedem jirnexxilhom jimmatnifotturaw time machine minn kull tip, ġifiri mill-mekkanizmi kollha differenti. Ftit ilu kont Padova rajthom kif jaħdmu l-arloġġi hemmhekk. Xi ħaġa sabiħa, allura mmur il-Birgu fil-ħodu nara u ġil-insib xi ħaġa li m'għandix fil-kollezzjoni. La safar li għandna. Fakkartni f'ċajta. ċajta ħelwa tal-antikità. Dak kien hemm wieħed kien qiegħed ibajja tant waħda mara bis-sellum minn naħa l-oħra u niżel it-tara, taf kun taraġ l-antiki kif ikunu bil-puġġaman iduru hekk. Dar bis-sellum u waqqala vażun u kissirula. U għal Marija Santa Ħennalija, għal kif ħanajdilha. U mbagħad ġiet, għaltlu intu rajt għalla ma tantx għallax niżel bis-sellum u għatlek il-vażun. X'għamilt għaltlu? X'għamilt? Għara x'għamilt għaltlu dak għandu 200 sena għalleja saraħt li moħħek sibtu ġdid. Ġifieri. Min jafx valur kellu. Ġifieri Fred, jekk hemm xi ħadd li għandu arloġġi antiki jista' jagħmel kuntatt magħna ħanibgħatu l-Dr. Barbara għandu. Tajjeb. Tajjeb ħafna. Mela, dot, l-aktar mument sabiħ f'ħajtek. Nammaġina kien hemm ħafna. L-iktar ħanajdlek jien naħseb il-fatt li nkun l-isptar u nara dak li jkun minn xiex ikunu għaddejjin, ikunu momenti ta' dbatija, eċetera. Naħseb tidra tapprezza kull moment ta' ħajtek, ġuri l-fatt li qiegħed hawn magħkom illum u mhux qiegħed ta' sodda ma niflaħx jew b'xi marda terminali. Il-ħajja hija sabiħa immens. Ħafna sabiħa. Ġifieri naħseb kull moment fil-ħajja huwa sabiħ. Kelli affarijiet illi pereżempju meta twildu n-neputijiet ara xfer żitt fil-familja u n-neputija kellha tarbija. L-ewwel tarbija li qatt wellittin meta kont għadni student tal-mediċina dik għadni niftakara bejn St. Luke's u Keringrek Hospital kien hemm isu link kien hemm isu bridge u di għallu l-batuni għalija ħanġiba mill-emerġenza bil-wheelchair u għellitta fuq dak il-bridge. Ekku, ħadd gost nisimak titkellem fuq is-sensittività għaliex jiena kont naħseb illi ċertu tobba u din tista' tikkonferma li inti tant taraw affarijiet, tant kuljum, tant taraw mart kuljum
li wis nibża li ma tibqgħux sensittivi imma fil-kassijak żgur li le. Naħseb jiena nrawmu l-fidi iktar tara l-bambin kemmu kbir u Alla kemmu kbir u fl-istess ħin tara fid-dbatija ta' ħaddieħor u tipprova tagħmel l-ħalmu tiegħek kollu biex tgħin trażżan dik id-dbatija u ġiblu l-fer. Però fl-istess ħin tapprezza il-ftat li ftaħt għajnejk fil-ħodu b'saħħtek tiflaħt tmur l-għawlem, ma għodux infittxu l-irqaqat għax il-lum mandiċ il-kafe, per eżempju, li għadu maġiġ dal-ħodu. Ma kollok bżonnu, biex tibqaddej. Imma meta tara l-ħawġ ta' ħaddieħor, tibda tapprezza kemm kull moment ta' ħajjitna hija sabiħa. Ekku, jiena sirt nirraġuna jekk minn dumitu ommu missieri. Preċiżament. Għaliex meta jkollok mat fil-familja mbagħad tibda tirraġuna mod ieħor. U daw in-nies l-affarijiet żgħar ma jibqgħux importanti. Ma jiswaw xejn, assolutament. Imma jiġrilek ukoll illi il-persuni illi jistmgħu ħażin kull ma tittamel taqtaħħom minn ħajtek. Għalhekk għandna sewġ widnej. Waħda tittorna tara. Meta ngħaddu minn esperjenzi bħal dawn kellek domanda. Għaliex Dr. Barbara wkoll f'Diċembru tal-2021 ingħatajt xi ħaġa. Ejva. Ekku, Ejva. Kien apprezzament sabiħ naħseb jien għax għadni niftakar l-ewwel darba konna nagħmlu 4 testijiet tal-COVID kuljum, 4 kuljum. U il-Ministru tas-Saħħa u d-Deputat Prim Ministru Chris Fern kien qalli mhux 4 issa rridu nibdew nagħmlu mijiet wara ftit iċempilli mhux mijiet tagħmel kuljum eluf kuljum. Biċċajna ġurnata minnhom bdejna nagħmlu 4,000 test tal-COVID kuljum. Importanti kienet għax ġejja mill-laqda dinija tas-Saħħa u l-European Center for Disease Control ġewwa Stokkolma fejn bdew jgħidu iktar ma dak li jkun jittestja biex jekk huwa pożittiv ma jferrixix ma' nies oħrajn, inqas se jkun hemm imwiet fil-pajjiż. Allura jiena bdejt inħokk rasi ħanara kif jista' jkun kull min jixtieq jagħmel test dibda noffriwlu b'xejn, ġifieri. U hekk għamilna u fil-fatta u Malta kellna waħda mill-iktar imwiet baxxi li kien hemm fl-Ewropa. Ekku, ħdimtu tajjeb u proset ħafna. Mela dot. Tkellimna Però tajb ngħid George li l-COVID iftakar inti, l-ewwel ma semmejniha l-COVID f'Malta kien fil-programm Kalamita. Malta ħadd ma kien jaf bil-COVID għaliex kellna lil dottoressa Amanda Spiteri Grek. U kellha rokna. Kienet tanalizza x'qed jiġri fid-dinja, kienet rokna qalbi ħafna x'jiena. Bdejna ngħidu forsi qatt ma tasalha. L-aħbarijiet, le, ma konna nafu biha, l-aħbarijiet internazzjonali jinteressawni ħafna. U kien il-miliet ta' qabel mbagħad faqqat il-pandemija sew. U ġabet filmati ta' x'kien jismu il-villaġġ fiċ-Ċina minn fejn. Wuhan. U bdiet iġġib filmati ta' nies jaqbżu mit-twieqi, qalet hemmhekk hemm pandemija, qalet nispera li ma tinfirix fid-dinja. Konna aħna ġifieri laqqas kważi. Mbagħad kien hemm il-logħba futbol l-Italja u malajr qed lejna. Isma' aħna tkellimna ma' xi nies qrib tiegħek u diskrivuk bħala persuna kalm. Iva veru. X'qab biżielek? Iva darba jadarbtejn fis-senna ġiliet. Ara jiena l-iktar li nirrabja meta xi ħadd ikun negliġenti speċjalment fil-qasam tas-saħħa u jbagħt il-pazjent. Naħseb hemmhekk iva għax jien irrid niddefendi lil minnu vulnerabbli, lill-anzjan, lill-marit, eċċetera, u da ma jkunx jista' jiddefendi lilu nnifsu, allura jekk dak li jkun kellu bżonn jaraħ xi tabib jew minnu. U da ma raħx b'nuqqas mhux min-naħa tal-pazjent u mbagħad iva il-kalma tiegħi tmur kollha u nara li da se jinqeda. Għax importanti li il-persuna li għandha vulnerabilità, allura dik irridu naqduha u xejn. Mela, inti taf is-sajjar? Insajjar, mhux iħellu ma nafx nagħmel, imma. Ma x'inhu kieku kellek tistidinna lil Will George issajrinna biex toħroġ ta' nies. L-akka affarijiet sempliċi, lażanja l-ewwel ħaġa li nagħmel. U mbagħad nagħmel xi ħaġa għall-forn, jew xi majja lill-forn, jew tiġiġa, jew majja l-imremben. Mela, jien ħantik riċetta. Aħna ir-riċett biex teħles minna. Ma nibdewx ta'. Aħna riċett intuhom mill-kodba tal-President. Tal-ċina tal-President. Tal-Malta Community Chess Fund. Minħabba daw ir-riċetti tlift il-ġob.
Imma daw ir-riċetti ħanibqa' ntihom waqt il-biskuttin. Tajjeb, ningrazzja d-direzzjoni li jaċċettaw dal-fatt. Dik kienet il-kondizzjoni biex nagħmluh dan. Li jrid jgħid ir-riċetta. U inti ma tistax tidħak. U jiena ma nistax nidħak. Illum ħanatikom riċetta ta' stuffat bil-bakkaljaw. Bakkaljaw għajlu xinu bakkaljaw. Ma wasax il-gargur il-bakkaljaw. Żgur, u jsajru ħew fil-bitħa. Għaxun it-tenda. Jena ftakar il-bakkaljaw, dottor. Il-Portugal jużaw ħafna l-bakkaljaw, kull fejt mor bakkaljaw. Il-bakkaljaw kien l-ikla prinċipali tal-ħut naħseb tal-fqir dak iż-żmien. Iva, żgur, għax inti taqbdu faċilment. Mela ħanajdilkom storja daqsxejn ċajta, ma mhux ħansemmi fuq min. Meta kienaw il-nemusa li tikkawża zika tiftakruha, kienet tista' tikdbek nemusa nfeta, u kien hemm fi Spanja. Allura laqda dinja tas saħħa invitat li u invitat xi ħadd mis-sanità wkoll mhux ħansemmi min, u morna l-Portugal, morna Lisbona, u daġa bagalja kbira biex immorru ġurnata, u ma waslitlux fil-ħodu, allura bl-ajruplan. Meta wasalna hemmhekk laqda dinja tas saħħa mlet innajkla bil-bakkaljaw kien tajba ħafna, imma ir-riħa tal-ħut taf kif inhi. U da miskin baqa bl-istess emis li tlaqna mill-airport ta' Malta f'xi 5 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija għaddu bl-istess emis. Meta jgħaddi il-waiter bil-bakkaljaw, jeliblu l-waiter u kollu jiġi fuq il-qmis tiegħu da. U laqas kellu qmis biex imur lura l-lukanda lura fuq il-coach biex immorru l-ura. Riħa ta' bakkaljaw kollem kien. U għadna nsemmu ilu sal-ġurnata tal-lum. Fil-fatt hemm il-bies jgħidu bakkaljaw ukoll. Mela, tat-tiġijiet. Tat-tiġijiet. Għax ma għax jgħidu bakkaljaw. Ħatat ir-riċetta issa jew inkomplu? Le, l-riċetta dejja qabel nagħlqu. Jiena ma nħobbis. Ipprova, għax naħseb tajjeb il-bakkaljaw. Imma jiena x'ismu nħobbu biż-żejt. Ekku. Jiena ili manduqu. Naħobs bil-konserva. Il-mulieti għal tal-ġenna, ommi kienet tagħmlu, imma jiena tantx kont inħobbu. Dot. Jiena li tal-inħobbi għat-tarja. Ejfa, tarja tajba. Anka jien dik inħobba. Dot, kieku jkollok tgħix f'pajjiż barra minn Malta. Limu. U għalfejn. Jiena nħobb ħafna l-Italja, nħabba l-arti li għandhom, l-arloġġi. Nħobb l-spettaklu. L-spettaklu. L-arloġġi. L-arloġġi. Pero jien studijajt l-Ingilterra. Konċertana ħad gost? Ħafna, għax kienet minn oġġett sejjer għall-ieħor. Għasitik ċans tibda ċabċab l-ewwel persuna x'konti ġatilha it-tina persuna fuq il-palk. Li studijajt l-Ingilterra, allura għandi ħafna ħbib tiegħi minnaħ mill-naħa tal-Ingilterra, eċetera, però naħseb kieku kelli ngħix ma ngħix l-Ingilterra. U dal-aħħar minħabba li il-ċentru tal-infezzjonijiet qiegħda ġo Stokkolma nitlas bi Stockholm jien. Però t-temp ma tantx jiffavorini, ara naħseb l-Italja kieku kelli mmur. X'imkien viċin ta' Malta biex inkdi dejjem nibqa' qrib ta' Malta. Tajjeb, mela, l-aktar ħanara taqbilx u kemm jafuk nista' madwarek. L-aktar persuna li tammira Maltija. Naħseb diffiċli għax hemm ħafna nies li huma bravi u nammirhom u nipprova ngħix il-ħajja tagħhom, ma naħseb Monsignor Paolo Cremona. Illi inna ħbib għal ħafna żmien. Enke meta Dominikan. Ekku. Meta nkun għaddej minn żmien diffiċli jiena jgħinni hu, meta jkun għaddej minn żmien diffiċli hu ngħinu jien, u naħseb hija xi ħaġa li m'għandix tkun biss bejn żewġ tiħbieb imma għandna nagħmluha ma' kulħadd. Jafuk sew, semmew li persuna oħra barra. Mela, minn qed dik l-informazzjoni. Barra il-Monsenjur semmew. Tajb li nafżaw il-kulħadd li aħna għandna il-private detective. Badneħ il-Birgu, per eżempju, l-Karpuzzej. U kmini fil-ħodu, għax sekem titlaxxelx inkun tiġa mort. Li semmew li wkoll il-professur Andrew Psajla. Iva, il-prof Psajla u koll. Il-prof Psajla. Jina laqqani miegħek il-prof Psajla. Ekku, tara. Għaxu kien jgħallimni, ġifiri dejjem ikolli ammirazzjoni kbira lil min ikun qed jgħallem l-università u llum ħadd ix-xogħol tagħhom jiena u għadhom kemm iggradiwaw numru ta' tobba nifirħilhom minn hawnhekk.
Dik dejjem ammirazzjoni kbira, però mbagħad u daħħalni fl-isfera tal-medja, tar-radju, tat-television, kien ikonna programm fuq il-wan stetoskopju, jiena nħobb nidħol norqod kmini, jara kemm tilkom inqum kmini, ġifieri f'xi 11 ta' billejl nidħol norqod ma dal-programm kien ikun ħin imma. Inżommu, hija nżommu ta'. Tajjeb għas-saħħa li toħroġ fl-istess ħin. Iva, għax importanti illi dak li kun jieħu s-sijat tarqat u titħol f'riddim. Mux għat namlu tajjeb aħna. Le, għax ma jinsol, kosir li namel norqot. Stressja, min jaħdem bix-xift, eccetera. Jitlef dik il-djern il-ridim il-ġisem ta' anke għall-ormoni importanti ħafna. Veru tbati minna. Intuk xie allowance, zejda. Veru. Bis-serjetà. Importanti. Le, anka per eżempju, jinnafaw minn fil-ħodu jqum u l-ewwel ħaġa it-toilet, meta tkun taħdem bis-shift, dbati. Titgerfex. Il-rutina titgerfex. Kien hemm xi moment f'ħajtek li ħassejtek veru imbarazzat li bqajt Mux wieħed. tiftakarha. Meta kont tifel għadni ta' xi 7 snin niftakar l-ewwel darba li xtrat li libsa l-mama u mort nagħmel is-7 visti, il-belt. Aħna peress li l-mama mill-belt konna niltaqgħu anke tal-familja dwar imorru ta' ġieżu, morru ta' Domingu nibqgħu tilajn. U jien il-bist il-libsa ferħanet, pero nsejt nilbes iż-żarbun norix bil-papoċ dik l-ewwel darba li ħassejt nimbarazzat. Ġuri di bdew. Tiftakara. Ejja, għax bdew kull meta niltaqgħu ma' xi kuġini hekk jaħbuni fuq wara biex ma nidirx li bil-libsa u bil-papoċ. U biż-żarbun darba oħra ġrali oħra. Ftit ilu, insomma ftit ilu naħseb qabel il-COVID xi 3 snin ilu. Kelli nagħmel konferenza u nagħti lecture ġewwa Vienna. U hemmhekk kienet ix-xitwa, allura jiena ħriġt iż-żarbun li jkollu l-petta żarbun minn daw il-ħoxnin konti li ma nilbsu. U kif bdejtilha fuq il-palk infetaħ il-petta żarbun. Minn quddiem. U bqajt għamilt il-konferenza kollha insomma bil-petta żarbun imqatta. Inti kap ta' dipartiment fl-Star Mater Dei, dipartiment importanti ħafna. Tal-podoloġija u xek? Patoloġija. Patoloġija hija l-istudju tal-mart. Iġifieri jekk bniedem huwa diabetiku, dak huwa għaliex it-zokkor huwa għoli u għax l-insulina mhux qed taħdem sew. Iġifieri l-mekkaniżmu bħalma ngħidu l-mekkaniżmu kif jaħdem l-arloġġ. Il-mekkaniżmu x'qed imur ħażin biex toħroġ il-marda f'dak li jkun. Iġifieri hemmhekk għandkom il-laboratorju. Għandna ħafna laboratorji nimpjegaw għalmenu is-sezzjoni tiegħi tal-patoloġija timpjega 450 ruħ. Iġifieri qegħdin ħafna xjentisti. L-infezzjonijiet li jkunaw fil-pajis, kollha jgħaddu minn għandkom. Iva, hemm il-laboratorji, microbiology, per esempio, virology. Infezzjoni li qed tinkwetak bħalissa? Bħalissa, jien taf ma nħobbx nallarma dak li jkun, nibqa' dejjem nkun pożittiv, però bħalissa tinsegu erġajna tip ta' influenza li teffettwa ċerti tjur, naħa tal-Ġermanja, eccetera. Dawn nibqgħu inseguhom, jiena kontinwament nara il-viruses inkollu jinbidlu tajjeb u trid tara dawn kif se teffettwak tkun isek profeta biex tara x'ħaj jiġri qudiem ħadd ilqalu minn qabel. Għax aħna rridu l-biskuttin nitqu però nitalmu Ġorġ mhux naħlu ħin. Pereżempju. Bħalma konna nagħmlu dejjem bħalma nibqgħu nagħmlu dejjem. Infezzjonijiet relatati mas-sess. Infatti, jgħaddu minn għandkom ukoll? Infatti, ftit ġranet ilu il-Ministru tas-Saħħa u d-Deputat Prim Ministru ta' informazzjoni fil-Parlament li s-sena l-oħra nstabu 1039. L-instabu, njaf kem kien hemm oħrajn li ma nstabu. Infezzjonijiet, per eżempju, fostom instabu 102 bl-HIV. Ekku. Mbagħad hemm per eżempju 33 Klamidja, gonorea, sifilide, daw gonorea kien hemm 232. Meta jgħid gonorea x'inhi? Kif ħan induna jelli għand il-nafsa għadha fid-dem? Tittieħed sessualment billi il-mucosas joborxu ma' xurxin, allura dak li jkun se tgħaddi l-mikrobu minn persuna għall-oħra, tajjeb? U dak li jkun ħafna drabi se tibda taħarqu l-urina sakemm qed jgħaddem il-pipi u jista' jkollu tisfija fil-parti tiegħu, eċċetera. Ġifieri l-żgħażagħ li forsi qegħdin seguna. Fuq Facebook probably xi moment jew ieħor se jkunu qegħdin iseguna.
Bħalissa ukoll fis-sajf jiġu ħafna turisti, forsi jkollna one night stand ma xi tfajla sabiħa barranija, jew ma xi ġuvni sabiħ barrani. U minnhom xi xahar ieħor ġejja, jew ħna qegħdin Lulju x'hekk il-Europe Ride ukoll qed jgħidu ġejjin xi 40,000 ruħ minn barra. Settembru. Ekku, Settembru. Ekku. Għandna għax din mhux mistħija, huwa importanti li tuża kondom. Mela, ħanarġa nikota għalla jaffirlu l-prof Stajla. Dejjem jgħidilna fil-programming f'Kalamita prevention is better than cure. Iva, importanti illi nużaw mechanical barriers għaliex għax dak li jkun kif semmejtilkom. Hija il-mikrobu qed jiġi trasferit minn persuna għall-oħra. Ejja nagħlqulu l-bib. Ta' fil-Covid kont ngħidil nagħlqulu l-bib. Anke lil daw il-mikrobi nagħlqulhom il-bib. Billi dak li jkun jilbes il-kondom hija talaqlu l-bib sakemm qed tilbes kondom ta' kwalità tajba. Mhux tixxieħ taċċi. Ġifieri dik hija importanti. Kif dejjem f'żajtek, Ġorġ, tixxihom. Dawn huma importanti ħafna li xbekk ħajaru. Jew kellha pereżempju tħalli l-kondom fil-karozza għax-xemx, pereżempju. Ekku, għax imbagħad jispiċċa. Għandhom vizzju żgħażagħ ħalluh fil-karozza. Aħjar uff milli jaħ. U mhux ħaġa tal-mistħija, ġifieri jiena fekk. Però iż-żgħażagħ fil-kartiera mhux ħaġa tal-mistħija. U lex mistħija jiena kontet l-edukazzjoni importanti fost iż-żgħażagħ biex jużaw il-kondom, mod speċjali f'one night stand minħabba l-Mart. Jiena kont tajt suġġeriment spiżerija partikolari li hija mifruxa ma' Malta kollha, qed ilhom isma' x'hawn min jistħi tiskanta jixtri. Ħdejn il-kondom ħallu borros. Inti titfaw fil-borza u forsi meta tmur tħallas għax kun hemm min jistħi tiskanta. Biex nagħmluha. Ma ħafna mill-ħwienet illum iktar faċli. Isma' minn din l-informazzjoni li ta' Dr. Christopher, pereżempju hemm 53 hepatitis C u 50 hepatitis B. X'ġifieri hepatitis C? Hepatitis huma viruses. U kemm huma perikolużi. Ekku. Perikolużi għaliex il-hepatitis C tista' twassal għal kanċer tal-fwiet. Ġifieri ara daqsxejn ta' divertiment jew one night stand kemm nistgħu nwasslu ħaġa li tista' tkun fatali. Però fl-istess ħin illum qed tingħata mediċina b'xejn għax illum pilloli fl-antik konna ndaħluhom fid-drip l-isptar tista' telimina l-hepatitis C. Ġifieri hawn ħafna kuri. Pero mhux għal kollox hawn il-kura, ġifieri llum qed nippruvaw nelliminawha kompletament, elimination of hepatitis C ġewwa Malta, billi qed nagħtaw daw il-kuri kollha b'xejn. Issa inti għax qed jgħidulna li 5 minuti fadal. 5 minuti għadna nibdew. Balla domandi. Li forsi ħafna miż-żgħażagħ. Ħafna miż-żgħażagħ u anke forsi l-età tagħna qabel kienu jbeżżawna bl-HIV u mbagħad finalment mural. Imma martiħor. Imma martiħor ġifi par hepatitis. Il-herpes, per eżempju, huwa komunissimu. Antipatku ġej jkun hemm fuq ix-xoffa dak li jkun u taraw u tweġġaw taħarqek ħafna u ġej jkun hemm il-herpes ġenitali wkoll fil-parti dak. Ġifieri toġt business blood doċent. U mhux bews biss anke dak li jkun ġieli nara anke tfal tal-iskola jixorbu mill-flixkan wara xulxin pereżempju. Dak irridu affarijiet li suppost bil-COVID tallimna ħafna nibqgħu nipprattikaw. Fakkartni f'xi ħaġa, x'jiena kelli kopja ħbib tiegħi u r-raġel ħal herpes. U daħlet f'moħħha illi bil-fors mar oħra. U jiena għattilha mhux bil-fors mar oħra. Għajdilna xin il-herpes forse bil-Malta ħalli kadak li kunet jara. Herpes ta' jafuha. Herpes ikollok bużieqa mimlija bl-ilma ġeneralment tittieħed għax tkun il-bużieqa tkun mimlija b'dan il-virus. Allura jekk inti tixrob minn tazza minn fliexkun jixrob ħadd wara. Tista' toħodha minn bar. Li attenti interessanti. Jista' jkollha l-herpes genitalis fil-parti tagħha l-mara u titwilet it-tarbija bil-herpes ukoll. Ġifieri dik Dan it-tip ta' infezzjoni, hepatitis, HIV, eccetera. Mis-sess biss, jew jinnaf kif qal Alfred tista' tixrob minn tazza. Għaliex din hija xi ħaġa bħalma semmejt inti dak ir-raġel, seta' tswietlu pereżempju li sfaċċa l-żwiġġ tiegħu. Kull virus jittieħed b'mod differenti. Pereżempju l-hepatitis B u C tista' titieħed l-iktar b'tingiża tal-abra li tkun ikkontaminata. Dottor Barbara, x'għandha l-intravenous drug addicts pereżempju. Forsi jużaw l-istess.
Importanti li jipprattikaw. Inti mhix titqażżes. L-wordina, ġurdin ma jdejjaqnix imma l-wordina iva. Inti kont għallimtni xi ħaġa u jiena fissat fuq għax inti ma dottor Babarri nerġgħu nistidnuħta. Mela. Għax mhux biżejjed, għax miegħek nitalmu. Dot l-annimali. Żomm naqra x'kont se ngħidu xi ħaġa. Int kont għallimtni xi ħaġa, jiena u mhux ġejt iffissat imma nagħti każ. Il-bank tal-ċina u l-mejda qabel niekol nimsaħħom dejjem għaliex biex tkun daħlitlek wirdina u talatlek fuq il-mejda u l-wirdina ħallu ħafna infections u xejn. ħafna, għax daw ikunu fid-drenaġġ, ġifieri l-iktar ħmiġ possibbli li jkun hemm meta tħollok id-dar u di tipporgalek fuq il-bank tal-ċina, eċetera, se jkun hemm dal-ħmiġ kollha dal-mikrobi kollha li jkun hemm. Però mhux hekk biss, anke jekk inti ġib biċċa laħma li tkun nejja għadek tixtriha, jekk di tqattarlek fuq il-bank, hemmhekk jista' jkollok xi mikrobi. Allura inti tiddiżinfetta kollox. Bħalissa fis-sajf tmur tikol anki f'ġieli ristorants ta' kwalità, imma xorta tmur id-dar tajta mill-deni. Illum irranġaw ħafna l-affarijiet għax il-cold chain. Jew mid-dar stess. Jew mid-dar stess. Darba minna teżi. Għaliex jabdek imsarnek jekk tikol jinnafx? Jabdek imsarnek għal żewġ raġunijiet. Jew għax ikollok avvelenament tal-ikel għaliex ikun hemm xi mikrobu li jkun qed jikkontamina l-ikel li jkun għadek kemm kilt. Jista' jkollok intolleranza. Mhux qed jaqbel ċertu ikel miegħek, allura jkollok ċertu allerġi. Ġur mhux dejjem ikun it-tort tar-ristorant. Min ħajrek issir tabib? Mela, il-mama dejjem kienet tgħid li sir perit, dejjem kienet trid oħti spiżjara u jiena perit, oħti saret spiżjara, imma jiena rrid insir tabib. Naħseb l-altruiżmu hija xi ħaġa sabiħa mindu kont żgħir. Nara mara anzjana għaddejja bil-qoffa til-attaraġġ ħalfax konna noqogħdu fil-flets, kont immur ngħinha. Naħseb dejjem kelli l-ħajra li ngħin il xi ħadd. Annimali tot. Inħobbhom ħafna. Naf. U minn informazzjoni li għandna tant kemm tħobbhom. Ekku. Li meta kellek jew jista' jkun li għandek, kont anke segwihom minn fuq il-mobile bil-kameras mid-dar biex tara x'inhu ma jagħmlu. U x'għandek tates? Għandi qattusa, però għandi ħafna safar u ma tagħmilhom xejn il-qattusa lilha safar. Għandi ħut, għandi pappagall. Ħanajdilkom qatt ma xtrajt xejn annimali, jew adottaw huma lili għax daħlu d-dar, jew inkella jkun għand xi ħadd u jimirdilhom u jien nipprova nikkurhom m'iniex veterinarju ta' imma ħabib ta' ħafna veterinarju. Ara jġibu li dal-asfur jgħidu li miskin da qed imut li żommu ma rridux. Probabbli veru imma din tal-kamera li toqgħod issegwi. Iva, x'jiena kelli qabel kelb kien Yorkshire Terrier, kien ikun jaqa' fi sfjankament tal-qalb, heart failure. U f'daqqa waħda da jaqa' mal-art u jibda ħireġ il-foam minħal u eċċess. U rrid intih injection biex jagħmel ħafna. Allura għamel kamera biex ikun. Nagħmel kamera biex kif jiġrilu xi ħaġa. Taħrab tiġri. Taħrab tiġri. Isma' ħerta probabbli ħanġiblek il-kelb tiegħek. Ex Alla jbirek 19 sena. Taraw ħaddej u tilgħid bil-kelb. Gucci ismu. Gucci. Mela fin dal-kelb. Gucci hija sabiħ. Fuq Franta u tilgħid ukun għaddej. Gucci. Jiena għandi Maltese dog. Sabiħ. Jew sibuħija ta' nispera li meta toħorġu jagħmel barra tiġbru mhux tajjeb li xi ħadd tix titqażżes. Miskien laqas joħroġ. All right. Isma' ħerta tir-riċetta xi tgħidu li wasalna biex nagħlqu. Mela, ir-riċetta tal-lum imma kelli iktar domandi għal. Kemm għandi jien. Mela, stuffat tal-bakkaljaw u inti tħobbu l-bakkaljaw. Jiena ma tantx. Fil-fatt, ingredienti għanna bżon, 100 gram bakkaljaw milaħ, 100 gram basal, 100 gram sunnarija, 100 gram karfus, 200 gram patata u 50 gram zebbux iswed. 50 gram zbib, litru ħalib, 50 ml zejt ta' zebbuġa, pont ursin u 3 inċova. Ir-riċetta ħatibda tkun fuq il-Facebook ta' Kalamita, biskuttin għanna Facebook għakonna. Biskuttin għanna Facebook Kalamita. Facebook Kalamita. Esflu Facebook Kalamita u għamlu like, iġru. Malaj, dot ħanajlek kif tamila, xarab il-bakkalew fil-ħalib u ħalliħ fil-friċ minnaw l-lejl. Qabel ma tibda s-sajru,
laħalħu sew mill-ħalib taħt l-ilma tal-vit u repeti għal 3 darbiet. Għara ma tikollu lix il-qattusa ta' kemm ikun. Għatta l-basal it-sunarija u l-karfus u għallijom fuq narbax. Zit il-bakkalijaw u sajru fuq kullaħa sakemm jieħu ftit kulur. Zit il-patata imqatta f'dadi, zit iżbib u żebbuċ u zit biżejjed ilma biex tagħti kollox. Sajjer sakemm it-taħlita tiftaħ tali, baxxi l-fjamma u kompli tektek għal madwar sija sakemm tara l-bakkaljaw ikun sar. Għatta għax il-bakkaljaw sija juħoda. Għax bil-mod, tektek. Għax mux dak il-ħut li jisir malaj. Le. Għatta l-inċova u zidon fl-axħar ħin, servi, meta servi ftit tursin fil-wiċ. Importanti. Tajib ħafna, mela, ma tal-programma għanna u kol marbuta kompetizzjoni, iktbunna fil-kommenti tajjeb u għajdunna flima sena twilet Dr. Chris Barbara. Waj, mattilom fil-bidu. Mux għalek, skull wahda biex segwuna, għalek għatnajda fl-axħar. Irridu għamlu rewind, mela. Għalli segwuħu joqdu għattenti. Tiftakru dak il-moment meta kien hemm bil-kazetz, mużika. Għat għandi, għax Isma' dam il-kollezzjoni tiegħi. Għandi xi ħaġa nixtieq insemmu ftit għaliex mal-Covid Kantant favorit. Wara l-kantant favorit. Fil-Covid konna ngħidu li għandna bżonn il-vitamina D. Issa tintiġi. Terġax tibda fuq il-mediċina. Terġa tiġi mix-xemx. Le ħana salar xi ħaġa. Għadek għastaf kemm hawn nies ma nafx jien, għasnaf x'ngħidilhom għaliex ġewwa il-Death Valley. Minn dwar il-bes iċ-ċingi sar serju. Minuta ħana ram il-Death Valley National Park ġewwa California. Tajjeb, bħalissa ma mont kbir ta' turisti marru apposta ħabba sħana għaliex dan id-Death Valley aktar x'jaqbes ir-rekord tal-aktar sħana tul dawn is-snin. Ġifieri dawn in-nies ħallsu l-flus biex imur sħana. Termometru jieħdu U infatti jgħidlek tidħol f'dan il-xismu għaw f'dan il-National Park li huwa perikolus, danger, bisħana. Speċjalment għall-anzjani. Bata kemmorru naħal oħra fil-Korea ta' isfel, 20 imutu u eluf ordnati ħallu djarhom minħabba xita qawwija, ġifieri ara naqra. Minnaħa għall-oħra. Ix-xemxi ħażina dot fis-sajf. Allura fejn għandek bżonn il-vitamina D. Il-vitamina D tista' tħodha minn ħafna affarijiet, jiġifieri tista' tħodha bix-xemx għax ix-xemx timmetabolizza fuq il-ġilda. Ma dik, skużani, dik qatt ma stajt nifhimha jiena, illi t-testijiet tad-dem ħafna minnhom jiġu vitamina D. Baxxi. Kważi kulħadd. Mhux Malta biss, il-Mediterran kollu. Għaliex aħna dak l-enzyme li jibni il-vitamina D huwa daqsxejn defiċjenti peress li għandna ħafna xemx. Immissa minn mindu qegħdin nagħtu parira x'aħna mġiena it-tobba, ngħidulkom toqgħodux ħafna fix-xemx minħabba li jista' jikkawża l-melanoma li huwa kanser tal-ġilda. Allura issa l-ammont ta' vitamina D qed titbaxxa. Il-Mediterran kollu ġuri l-Greċja, l-Italja, għax maħniex nibqaw, jien niftakarni meta kont żgħir, nilbes il-malija tal-hawn ta' 5 snin. U dejjem niġri barra fix-xemx kontinwament, illum it-tfal ma nħalluhomx hekk. Passatemp għandek? U l-kantant favorit ma nisew. Mela, passatemp għandi ħafna, nħobb il-baħar jiena, nħobb il-ġnien, nħobb kun ikkollezzjona l-bolli, nħobb l-antikitajiet, ġuri, l-anirtira għandi ħafna x'nagħmel, l-iktar il-ġnien. Mużika. Mużika nħobb kif semmejtilkom qabel Italjani, hemm diska favoriti għax qed jistaqsini George, li titqux bija ta' Claudio Villa x'antika di. Il-Mio Mondo u l-kliem li joġobni ta' irranġajtni. Helen Zammit. Hemmhekk veru. Daqqejtiela fil-funeral dik. Tara, dak Għad niftakar minn hawn selmulu. Il-kliem tantu ma sbieħ, nixtieq niddedika infatti l-Helen, il-mama ta' Alfred u l-mama tiegħi ukoll. Kieku nistaw namlu dik il-rewind zaħira u narġaw nħdu bdej xurxin jew nitanu. Ekku. Ħaġa sabiħa mezz. Ekku. Proset. Dottor Barbara huwa persuna sensittiva, persuna mimli imħabba. Fakkartni ma kon nitkellem fuq għadi. Per eżempju, tal-mondo, daqqitiela fil-funeral. Ma nafx għalfej, dottore, ommi kienet bħalek. Meta kont indoqqila, unċempilla, dejjem insiba tibki.
tobba ġifieri dik id-diskan ma dejjem kont insiba tibki. Kella karattru sabiħ ukoll, jien niftaraw konna noqogħdu nitkellmu wkoll. U wara li għaddit minn xiex għaddit xorta baqgħet b'dak il-kuraġġ u naħseb il-messaġġ li rridu ngħaddu huwa dawk in-nies li għaddejjin minn żmien diffiċli kemm iridu jibqgħu jagħmlu kuraġġ, jagħmlu sforz. Kienu jgħidu, u sabiħ il-Malti sabiħ wisq jgħidu il-kuraġġ nofs il-fejqan. Ġifieri importanti ħafna li dak li kun dak li kun dal-aħħar rajna ftit suwiċidi, eċetera. Titħlux f'dawn l-affarijiet kemm jista' jkun aqsbu kemm sabiħa l-ħajja. Ekku, grazzi lil Dottor Chris Barbara, irrid ngħid kemm aħna laki aħna li nafu l-Chris Barbara personali. Ħafna, inti llum aħna nqisuk bħala ħabib. Personalitana, pero Dottor Chris Barbara huwa il-ħabib tal-poplu. Daqsaku, u ejja nibqgħu bil-messaġġ li anka qal Dr. Chris Barbara, ejja nħarsu lejn it-tazza nofsa mimlija mhux nofsa vojta, il-ħajja hija sabiħa. Kull moment. Għaliex huma momenti xokkanti li tisma' pereżempju ftit tal-ġimgħat. George Ala. Ħanala, ftit tal-ġimgħat le. Il-luna u lajnuna, Fred, ġifiri, ejjan nfittu lajnuna l-lub telefonata. Grazie, George. Minuta naqra, għax serja, specialment dawk li għaddejjim moment ħażin f'ħajjithom, mentali, ftit tal-ġematilu f'ġimma waħda, klifna 4 żgħażagħ b'suwiċidju. Mhux ċajta, din kienet fl-aħbarijiet, ġifiri, ejja minn għaddej minn moment ħażin, forsi ma tix titkellem ma tal-familja, hemm il-numri, hemm fejn wieħed jista' jċempel, 179, hemm ħafna numri, ċemplu għax il-ħajja sabiħ. Grazzi lil kulħadd dak l-ewwel biskuttin niltaqgħu darb'oħra. Tisliet.